Ma' ninsabu fuq l-istent ta' Bang & Olufsen, kumpanija li jagħtu ħafna importanza l-istil tal-prodotti tagħhom. Mhuwiex għalihom, mhuwiex ġest prodott grazzi għat-teknoloġija li għandha fiha, dejjem jużaw l-aqwa l-aħħar teknoloġija, imma għalihom l-istil u anke kif jinħass f'idej il-prodott huwa importanti ħafna. Il-television mamul minn aluminium u għandu feel su kif naqba ngħid a matte feeling jgħidu ġifri bl-Ingliż li inti ma tmissu bidejk huwa sabiħ għax l-idea tagħhom huwa television mhux jagħtem biss biex tara, jagħtem anki biex tmissu, biex iddawru u biex tmexxih skont il-ħajja tagħkom. Dan il-television jiġi inkluż mal-istand kif inhu li inti tista' ddawru lej kull direzzjoni li għandek bżonn. Huwa prodott integrat, ġifri mhux tixtri television u stand separat, jiġi kif inhu bħala prodott wieħed. Ukoll użaw dan is-stil aluminium imħallat mal-ħadid u l-ġieġ biex imur mad-djar moderni. Ukoll dan hu verżjoni ieħor tal-istess television li stand miflok jidur għandu r-roti. Infatti di inqalat ftit kontroversja fuq l-istand. Hi qalet fil-presentation jew tħobbu jew tobodu għax huwa ultra modern u ċertu nies, ċertu bloggers bdew jgħidu li għandu look isu mamur materjal irħis, imma huwa mamur totalment b'design l-idea hi biex ikun totalment modern. Ukoll ovvjament għandhom mudel għal dawk in-nies li jixtiequ jagħmlu television tagħhom mal-ħajt, id-differenza hi li jiġi mal-bracket kif nafu tradizzjonalment nixtru television u l-bracket separat, dale dan huwa mudell diżenjat bil-bracket għalih l-istess feeling tal-aluminium ma meta joħroġ jista' joħroġ u jdur totalment. Għal inti ovvjament tkun fejn tkun fil-kamra jew anki forsi tkun barra fit-terrazzin tista' tara television. L-istessa dejja li l-prodott jadatta ruħu għall-klijent. Dan huwa l-mudell imbagħad li huwa bla stand, bla roti, bla xejn, jiġifieri ġest magħmul li tista' terfa' u tpoġġi fejn trid. Imbagħad imma hawnhekk għandi il-masterpiece tagħhom kif jgħidu. Ġifieri dak television huwa il-top of the range pala design mamul minn ħadit kif ukoll minn injam, għalihom kull prodott huwa xi tip ta' arti.